Il-Parlament fetaħ għal seduta speċjali hekk kif it-tlieta wara nofsinhar 28 żagħżugħ u żagħżugħa iltaqgħu fil-Parlament sabiex jiddiskutu s-suġġett tal-immigrazzjoni regolari. Dan bħala parti mill-aħħar seduta tan-National Student Travel Foundation, l-NSTF. Dawn iż-żgħażagħ ilhom jintaqgħu minn Ottubru li għadda sabiex finalment waslu biex iltaqgħu fil-plenarja tal-Parlament. F'din is-seduta dawn iż-żgħażagħ iddiskutaw bħal dak li jsir fil-Kunsill Ewropew. One News kellem ma' membru minn din l-għaqda, Gianluca Vella, li qal kif din is-seduta kienu mqasmin fi gruppi. Żgħażagħ mqasmin fi gruppi li jirrappreżentaw pajjiżi, ġi għandek pajjiżi bħall-Albanija, Renju Unit, l-Italja, illi jiltaqgħu kif jiltaqgħu l-mexxejja tagħna fil-Kunsill Ewropew u jiddiskutu issues li ikunu up for resolution. Fil-bidu ta' din is-seduta l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia għal kif hemm bżonn ta' aktar solidarjetà bel-ġnus sabiex tiġi indirizzata l-kriżi umanitarja tal-immigrazzjoni. Il-President tal-Kamra tar-Rappreżentanti innota kif huwa jieħu gost bil-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ fil-Parlament f'diversi seduti speċjali jsiru matul is-sena.